U għat l MPs Maltin, David Casa, Roberta Mezzola u Francis Zamid il-President tal-Parlament Ewropew Antonio Tajani enfasidza l post tal-Parlament Ewropew l-poplu Malti dwar s kbar li għandu għoddimu, partikolarment l-immigrazjoni mill-Afrika. Il-President Tajani għalli bħala soluzzjoni fit-tul dwar l-immigrazjoni hemm l-insaxhu l-frontieri tana un-investu fl-Afrika. Fizmin qasir sost tajjani rridu naraw li ebda pajjiż ma jkun taħt pressjoni mill-immigrazzjoni waħdu. L-MPs tal-Partit Nazzjonalista remarkaw ukoll dwa dwar l-isfida fin-negozjati dwar il-budget li jmiss tal-Unjoni Ewropea fil Malta sigurat pakket ta' 1.18 biljun euro taħt l-amministrazzjoni ta' Lorenz Gonzi fl-2013. Il-pakket propost bil-Kummissjoni f'Mejju li għadda dwar is seba snin li mis fiħt naqis importanti fil-fondi ta' koezzjoni li huma kruċjali għal Malta. Dwar dan il-President Tajjan id-dikjar il-Parlament Ewropew ma jirriċi ħalli l-politika ta' koezjoni Ewropea tiddajef li waslet għal progress importanti f'diversi stati membri, inklus Malta. Fl-ħarnet il-President Tajani staqsa dwar il-progress tal-investigazzjoni ta' qtil tal-ġurnalista Defni Karwana Galizja. Dwar dan u għal il-Parlament Ewropew se jkompli jagħmel pressjoni fuq l-awtoritajiet Maltin biex jissiguraw li l-imħuħ wara qtil ta' Defni Karwana Galizja jiġu identifikati u sir il-ġustizzja. Il-qtil tal-ġurnalista u attentat fuq libertà tal-espressjoni u attentat fuq wieħed mill-aktar valuri importanti f'demokrazija għal dan tajjani fil waqt li sostna li jek terrenja l impunità anki s-saltna ta' dritt Il-Parlament Ewropew se jkompli jagħmel pressjoni mal-Kummissjoni Ewropea biex tintroduċi miżuri li jipproteġu l-ġurnalisti madwar l-Unjoni Ewropea Il-President Tajani referaw kol għal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew is-sena d-dieħla u faħħar l mps David Kaza, Roberta Mezzola u Francis Zamid għal-ħidma kbira taħħon fil-Parlament Ewropew biex jirrappreżentaw l-interessi tal-poplu Malti u għawċi. L-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew f'Malta se jisiru is-sebt 25 ta' Mejju 2019.